Mal-Miljun Ewro parti minnhom ġej minn fondi Ewropej se jiġu investiti f'infrastruttura u taħriġ għas-Sajjieda. F'Marsaxlok b'investiment ta' 700,000 euro ser isir żona tal-ħatt tal-ħut biex jiġi marbel il-ħut u jintiżen il-ħut li jkun inqabad. Dan fil-waqt li 250,000 euro oħra se jiġu investiti sabiex is-Sajjieda jingħataw it-taħriġ li għandu x'jaqsam mas-saħħa u s-sigurtà fuq il-baħar u kif jużaw tamir elettroniku ġdid li jkun hemm fuq il-baħar. Il-korsi ta' taħriġ huma maqsumin fuq l-ewwel 4 xhur tas-sena d-dieħla. Is-Segretarju Parlamentari għas-Sajt Clint Camilleri qal li dan l-investiment jingħaqad ma' investiment ieħor li qed isir kemm f'Malta kif ukoll f'Għawdex sabiex is-Sajjieda jkollhom infrastruttura aħjar biex joperaw b'mod komdu. Mhux l-ewwel investiment f'din lokalità biss, iżda kif nistgħu naraw għandna proġetti ieħor għaddej mill-istess Fondi Ewropej fejn jidħol breakwater ta' next test lestejna wkoll numru madwar 12 slipway hawnhekk ukoll ġewwa Marsaxlok, però wkoll qegħdin imbagħad nagħmlu proġetti ieħor importanti ħafna s-Sajjieda tagħna anke ġewwa Għawdex fejn qegħdin nirristrutturaw il-marina ta' ġewwa l-imġar Għawdex. Is-Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej Aron Farrugia qal li minkejja li għadhom għaddejn in-negozjati għal budget Ewropew ġdid, pajjiżna jinsab f'pożizzjoni tajba biex għall-pakkett ta' fondi ta' koeżjoni mill-2021 u l-2027 is-settur tas-sajt igawdi minn 30 miljun euro. Huwa semma kif il-Fondi Ewropej qed jintnefqu għas-Sajjieda. Apparti minn dan il-proġett, għandna diversi proġetti oħra dejjin fejn l-Sajjieda fosthom ftit pass il-bot minn hawnhekk il-breakwater fiż-żona ta' Rejten madwar 4 miljun euro, imma wkoll xogħlijiet f'Għawdex fosthom fl-imġar u fix-Xlendi fejn dawn kollha flimkien qed jikkumplementaw proġetti ferm ikbar għas-Sajjieda Maltin u Għawċin. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.